Fl-istess waqt li jgħid li l-politika tal-Gvern hija l-politika li jgawdu minnha l-ftit, Simon Busuttil li kritika l-Gvern għaliex jemmen li fil-Baġit li ġej se jħabbar xi roħs li minnu se jgawdi kulħadd. Dan f'intervista telefonika l-ħadd filgħodu fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista. Għal Busuttil li jkollok Baġit fejn tħabbar roħs u inċentivi favur il-poplu huwa negattiv. Biex jipprova jalaq ħalq lin-nies, il-Prim Ministru diġà qed iħabbar minista illi l-Baġit illi ġej ser ikun Baġit illi fih ser iroxx il-bżar ħalli jagħmel lil kulħadd u jsott lil kulħadd. U fil-waqt li reġa' attribwixxa l-mertu tar-ross fil-kontijiet tal-Interconnector u l-Power Station tal-BWSC, il-kap tal-Oppożizzjoni li għal diversi drabi waqt il-kummenti proġetta lilu nnifsu bħala Prim Ministru futur kompla l-kritika tiegħu kontra l-politika ta' stabbiltà tal-Gvern fil-prezz tal-petrol u d-diesel. Għal dan irreaġixxa l-Partit Laburista li qal li Simon Busuttil ma jistax iniżżel il-fatt li fit-tkabbir ekonomiku u x-xogħol Malta hija l-aqwa fl-Ewropa, ferm il-bogħod mill-bailout li kien bassar. Il-Partit Laburista żied jgħid li dak li se jitħabbar fil-Baġit li jmiss bħalma sar fit-tliet Baġits preċedenti huwa parti mir-roadmap li l-Partit Laburista fassal għal pajjiżna, jiġifieri li joħloq il-ġid u jqasmu fost kulħadd. Busuttil lanqas ta' madwar huma jemnuh u kliemu huma xhieda biss ta' kap li qed jissielet kontra l-inkwiet interni li għandu fil-partit tiegħu stess. Il-Partit Laburista temm jgħid li Simon Busuttil is a politically broken leader, playing a broken record.